Il-politika ta' enerġija li qed jadotta l-Gvern għandha twassal biex ikun hemm taħlita ta' sorsi ta' enerġija li għandha twassal biex jitnaqsu l-ispejjeż ta' ġenerazzjoni tal-elettriku. Barra minn hekk il-pjan huwa li gradwalment ma tibqax id-dipendenza fuq il-heavy fuel oil, iżda minflok il-produzzjoni tal-enerġija tinbidel għal waħda orħos u iktar nadifa bbażata fuq power station li taħdem bil-gass. Waqt li tinnota l-pjan tal-enerġija huwa wieħed ambizzjuż fl-istess waqt jiddependi mis-sem tal-privat bil-pjan tal-Gvern il-pajjiż ser jikseb benefiċċji fejn l-Enemalta ma tibqax daqstant fi stat instabbli u s-settur tal-enerġija se jkun b'saħħtu biżżejjed biex jattira aktar investiment lejn il-pajjiż. Din hija l-analiżi li toħroġ mir-rapport li ġie ppubblikat l-erba' filgħaxija mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Moody's. Ir-rapport jagħti ħarsa dettaljata lejn kif żviluppat il-qagħda fl-Enemalta f'dawn l-aħħar snin u jsemmi kif id-dejn akkumulata aktar minn 830 miljun euro kien qed ħalli impatt mill-aktar negattiv fuq il-finanzi tal-pajjiż. Waqt li jiddeskrivi l-pjan tal-Gvern bħala wieħed ambizzjuż, fl-istess waqt ir-rapport jikkommenta b'mod pożittiv dwar il-ħeġġa u l-impenn li għandu l-Gvern li jara li dan is-settur jerġa' jiġi fuq saqajh, fosthom billi jitnaqqas id-dejn li għandha l-Enemalta u jerġa' jpoġġiha fit-triq li tagħmel profitt. Ir-rapport jagħti ħarsa wkoll fuq il-ftehim li l-Gvern Malti irnexxielu jagħmel maċ-Ċina, jiddeskrivi l-inizjattivi li jissemmew fil-Memorandum of Understanding bħala inizjattivi li se jtejbu l-qagħda finanzjarja tal-Enemalta u li wassal biex Malta tilħaq il-miri tagħha f'dik illi hija enerġija rinnovabbli. Ir-rapport jgħid ukoll li bit-twaqqif ta' ċentru ta' servizz tal-enerġija bi sħab maċ-Ċina se jkun hemm tisħiħ u tkabbir fl-ekonomija Maltija. Dwar ir-ross fit-tariffi tad-dawl u ilma r-rapport jgħid li dan se jkun ta' benefiċċju għall-ekonomija għaliex se jżid il-purchasing power għall-konsumatur u jkabbar il-kompetittività tal-ekonomija. Taħt l-amministrazzjoni preċedenti l-Enemalta ġiet downgraded għal darbtejn minn aġenziji ta' kreditu internazzjonali, xi ħaġa li osservaturi kienu jaraw bħala daqqa kbira għall-ekonomija ta' pajjiżna.